Net Television ħaseb dawk l-inqas xurtjati jekk kif fil-jum ta' tlieta wassal donazzjonijiet u ammont kbir ta' rigali għall-ommijiet residenti flimkien ma' tfal tagħhom fid-djar tal-Fondazzjoni SEB. Ommijiet li ikunu għaddew minn żmien diffiċli kawża ta' violenza domestika. Net Television flimkien ma' tim tal-programm Ġimgħa b'Ġimgħa bi produzzjoni ta' Lorraine Sultana kienu nedew il-kampanja tal-miliet mit-tfal għat-tfal propju fil-jum dinji ta' tfal. Il-lan ta' din il-kampanja kien sabiex jiġu mejjuna l-erba' id-djar residenzjali li tuħu ħsiebhom mill-Fondazzjoni SEB. Net News kellem ma' Chief Operating Officer ta' Net Media, Karl Guder, li fissrinna l-lan prinċipali wara din l-inizjattiva tant importanti f'dawn il-jiem ta' festi. Dan hu propju wieħed mill-modi kif nistgħu nagħmlu xi ħaġa żgħira biex ngħidu grazzi lix xogħol immens li qed jagħmlu Fondazzjoni SEB. Meta tara x-xogħol li jsir matul is-sena aħna għamilna xi ħaġa żgħira ġejnaw u b'apprezzament qed ngħidulhom grazzi ħafna dak li qed jagħmlu. Imma huma jaħdmu matul is-sena kollha. Fitilu fil-preżentazzjoni qedtilhom kieku ma jeżistux, kieku fil-pajjiż għandna nies qed ibatu iktar u għandna pajjiż li huwa fqar. Fid-djar ta' din il-fondazzjoni hemm persuni li sofrew minn violenza domestika u li qed jippruvaw jerġgħu jibnu ħajjithom il-bogħod mill-aggressuri tagħhom. Is-Central Office Senior Manager fih dan il-fondazzjoni, Elmer Stenmur, spjegat ma' Net News ix-xogħol importanti li din il-fondazzjoni qed tagħmel. Ma hemmx festi, ma hemmx ġranet partikolari, jekk hemm bżonn xi ħadd li għandu bżonn ix-shelter tagħna hawnhekk ħanilqgħuh, jiġifieri niftħu idejna u ser nilqgħuh. Il-bżonn huwa infinit, nixtiequ nagħmlu iktar u proġetti għandna wkoll sabiex inkunu anke nistgħu nikbru nkunu iktar proattivi fil-bżonnijiet tar residenti tagħna u anke wara illi jkunu qed joħorġu mir-residenzi tagħna sabiex ikomplu jkollhom iktar support. U ma stess juruna kemm hu essenzjali għaliex naraw il-potenzjal tagħhom ħirex kif għandu jkun. Xogħol ma jaqta' xejn mill-fondazzjoni jekk kif is-soċjetà kontinwament qed tinbidel, kif jinbidlu wkoll it-talbiet għal aktar affarijiet bażiċi. L-istandards tas-soċjetà qiegħda tpoġġi ċertu bżonnijiet fuq il-familji, fuq it-familji, fuq iż-żgħażagħ, fuq it-tfal li jridu jlaħqu magħhom. U għalhekk aħna qegħdin hemmhekk biex kemm jista' jkun il-familji li qed isibu ruhom f'diffikultajiet biex jilħqu ma' daw it-tip ta' standards aħna nippruvaw kemm jista' jkun ngħinuhom sabiex jilħquhom. Kristin Mamo għal Net News.